is-Sur George Farrugia qed jingħad u jidher ċar li jekk huwa l-każ għax ħadd ma ċaħad dan il-fatt anzi kien hemm ammissjoni li ilu investigat għal sentej prattikament mit-Tax Compliance Unit fir-rigward ta' frodi ta' taxxa li ammontaw għal miljuni ta' euro. Tajjeb, u għadu ma sar xejn. Dan jiena iċċekkjajt ftit kemm normalment iddum investigazzjoni ta' Tax Compliance Unit massimu ta' 6 xhur. Allura għandumu sentej fuq dak li huwa potenzjalment tax fraud li ammonta għal miljuni ta' euro. Jeffrey Policino Orlando jgħid li l-poplu Malti jinsab irrabjat dwar dan il-każ. Għax naħseb kull min ġie investigat raġunijiet ta' taxxa hawnhekk qed jirrabja ħafna. Għandna jkun hemm effiċjenza kbira, ħafna drabi għas small fry meta nitkellmu fuq ftit eluf ta' tax evasion tajjeb. Jidher li f'dal pajjiż hija f'ċertu ċirkostanzi some animals are much more equal than others. U hawnhekk qed jirrabja il-poplu Malti meta jara dis-sitwazzjoni kollha li tirrivolvi ħanerġgħu ngħidu ta' malar skandlu potenzjalment laqatra pajjiżna. Għalhekk jgħid Policino Orlando il-Ministru Tonio Fenech jeħtieġ li jiċċara l-affarijiet. Partikolarment il-Ministru Tonio Fenech għax ta' min wieħed ifakkar li ftit snin ilu, sentej 3 snin ilu, ittieħdet ir-responsabilità tal-Ena Malta minn idej il-Ministru Ostingat u ngħatat speċifikament il-Ministru Fenech. Wadri iva inħoss li il-Ministru Fenech għandu jikkummenta f'dan il-każ. Jeffrey Policino Orlando jirreferi għal każ tal-loti tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt bħala potenzjalment l-ar skandlu li qatt seħħ f'pajjiżna. Nitkellmu fuq dak li qed jisejħes l-iskandlu tal-oil procurement, skandlu tax-xiri taż-żejt, hawnhekk qed nitkellmu fuq potenzjalment dak li huwa l-ar skandlu li qatra pajjiżna fl-istorja politika ta' pajjiżna. Hawnhekk qed nitkellmu fuq biljuni potenzjalment ta' euro misruqa minħalq il-poplu. Qed nitkellmu fuq skandlu li ħajwassal biex jekk verament inserqu dawn l-ammont ta' flus, il-flus li ingħatajna mill-Unjoni Ewropea setgħu ma nataw xejn. Dwar ir-responsabilità politika ta' Ostingat, Policino Orlando għalhekk. Ministru li għadu Ministru sal-lum il-ġurnata li ħanajdu hekk ħatar il-wieħed mill-dawk li jidher li huma il-protagonisti ta' dan l-iskandlu, ħansemmi l-Sur Tancred ta' Bona, jena minix ħan il-ġudika l-ħat, imma mill-ħatra ta' Sur Tancred ta' Bona li safejna fien jena mandux xi technical expertise f'dak li għandu x'jaqsam il-tmexxija ta' l-Ena Malta u mhux bissek u wkoll relative ta' Dr. Ostingat. Wadri ħatar dil-persuna. Jidher ċar ukoll li l-Ministru Gatt kif komunikazzjoni mat-tieni protagonista ewlieni f'dan l-iskandlu, jgħid Policino Orlando. Mhux bissek jidher biċ-ċar u issa ma' missjoni anke mill-Ministru stess li dana kien hemm komunikazzjoni regolari minn protagonisti ieħor ta' dan l-iskandlu ma' George Farrugia, bej George Farrugia u bej il-Ministru u anke saħansitra kien hemm mistoqsijiet diretti mill-kumpaniji li għandhom x'jaqsmu x-xiri taż-żejt lil George Farrugia fuq laqat li kien hemm mal-Ministru. Issa saqajna mal-art ma nittrattawx il-xulxin ta' idioti, ma naħsibx li kumpanija tax-xiri taż-żejt ħassaqsi lil George Farrugia fuq x'ġara waqt laqa jew jekk kienx hemm laqa mal-Ministru jekk ma kienx relatat max-xiri taż-żejt. Policino Orlando jsemmi l-verżjonijiet li biddel Ostingat kemm ilu li ħareġ dan il-każ. Affarijiet li ma jagħmlu sens u affarijiet li kemm iktar kemm jgħaddi żmien u iktar kemm qed isiru ċertu statements fil-konfront tas-sitwazzjoni kollha, aktar fl-opinjoni tiegħi qed jarqu l-pożizzjoni ta' Dr. Ostingat. Jekk il-Ministru Ostingat jibqa' jsostni li m'għandux political responsibility mhux qed jgħix fil-pajjiż. B'rispett lejn dak il-partit li tantu jħobb u jmissu jiddistakka ruhom il-partit u jirreżenja. Ostingat mhuwiex kredibbli, jgħid Policino Orlando. Xhieda ta' dan u l-fatt li kif diġà żvela l-ġimgħa ilu, Ostingat kien ħa ġurament fals fil-konfront tiegħu quddiem il-Prim Ministru. Sfidajt il-Ministru jfittixni għall-libel u ovvjament ma fittixniex xi l-verità. Fejn il-Ministru Ostingat fuq ħaġa leġġera ħafna tajjeb, iddikjara li les li jieħu ġurament fals fil-konfront tiegħi fil-preżenza tal-Prim Ministru. Meta l-Prim Ministru kien jaf li l-Ministru Ostingat kien qiegħed manifestament jikdeb fil-konfront tiegħi. Il-ġimgħa ħanerġa' nisfidaħ hekk irid ifittixni bl-libel. U għalhekk Policino Orlando jtemm jgħid li jinsab sorpriż kif il-Prim Ministru Lorenz Gonzi għad biss fuq l-istqarrijiet ta' Ostingat.